Anzjana mill-Qrendi tilfet ħajjitha traġikament wara li ntlaqtet minn karozza waqt li kienet qed taqsam triq it-Tempesta fil-Qrendi stess. L-inċident seħ ftit wara 8 ta' filgħodu meta l-anzjana kienet qed taqsam it-triq u ntlaqtet mill-vettura misjuqa minn mara ta' 30 sena mill-imqabba. Jidher li l-anzjana kienet qed taqsam b'kaxxa tal-kartun f'idejha. Il-karozza tal-għamla Volkswagen kienet ġejja miż-żona magħrufa bħala tal-Maqluba. Min barra l-pulizija fil-Qrendi wasal mal-ewwel tim mediku b'ambulanza. Madankollu l-vittma Luigia Magro ta' 81 sena u li kienet magħrufa bħala Ġiġa kienet iċċertifikata mejta fil-post. Net News insab informat li l-vittma kienet mara maħbuba sew fil-Qrendi u għal snin twal ħadmet bħala portinara fl-iskola primarja. Magro kienet xebba u tgħix maħuta. Dwar il-każ ġiet informata l-Maġistrat tal-Assa Claire Staffra Zammit li ħatret diversi esperti biex jassistuha fl-inkjesta. Dan kif aktar investigazzjonijiet qed jitmexxew mill-Pulizija tad-Distrett.